Żvelat illi l-mowbajl ta' Keith Schembri, l-ex Chief of Staff ta' Muscat, intefa' ftit tal-ħin qabel ma ġie arrestat, eżattament siegħa u nofs qabel. Skont it-Times, mill-investigazzjonijiet illi saru, ġie stabbilit li l-mowbajl ta' Schembri intefa' għal ħabta tal-5 ta' filgħodu nhar is-26 ta' Novembru li għadda. Minn dakinhar il-hawn il-mowbajl qatt ma reġa' ntuża. Fis-stess jum huwa kien imsejjaħ id-depow għal ħabta ta' 6:30 ta' filgħodu. Dak iż-żmien l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat kien qal lill-investigaturi li kien tilef il-mowbajl, dikjarazzjoni li ma tantx niżżed tajjeb mal-istess investigaturi. Is-sorsi li tkellmu mat-Times qalu li l-investigaturi kienu ġabru data tal-mowbajl mill-operaturi lokali biex jistabbilixxu meta u fejn il-mowbajl ta' Schembri der l-aħħar fuq in-netwerk tat-telekomunikazzjoni ta' pajjiżna. Sorsi fih dan il-korp tal-pulizija qalu li l-mowbajl intuża l-aħħar biex jgħaddi data permezz tal-internet. Dan fil-waqt li l-aħħar telefonata saret lejliet nhar il-25 ta' Novembru li għadda. Jidher li l-pulizija għadhom qed jippruvaw jikklonjaw il-mowbajl ta' Keith Schembri. Mistoqsijiet li ntbagħtu mit-Times lil pulizija f'dan ir-rigward baqgħu ma ġewx imwieġba fil-waqt li l-istess Schembri ma rridx jikkummenta. Il-mowbajl personali ta' Keith Schembri huwa ta' interess partikolari għall awtoritajiet minħabba l-fatt li huwa maħsub li fih hemm korrispondenza intima ma' suspettat kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia Jorgen Fenech.